Ekonomija min-nies għan-nies sabiex it-tkabbir ekonomiku verament jasal għand kulħadd, speċjalment lil dawk li qegħdin ibatu. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia fit-tnedija tad-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista, proposti li huma mirati sabiex l-ekonomija tkun aktar sostenibbli u aktar ġusta maċ-ċittadini biex it-tkabbir ekonomiku verament jilħaq lil kulħadd. Il-gvern irid ikun qiegħed hemmhekk biex jara li meta jippjana fit-tul dak il-ġid li jinħoloq, jintratt u jitqassam fuq kemm jista' jkun persuni u partikolarment lil min hu vulnerabbli ngħinuh, lil min ma jistax nassistuh, immiktar importanti il min jista' mhux intuħ il-ftit illum imma ntuħ l-għodot biex itejjeb lilu nnifsu l-familja tiegħu ħalli għada ikollna soċjetà aħjar, soċjetà li importa. U għal dan waqt li ppreżenta d-dokument l-imsieħba soċjali fl-MCESD bl-isem ta' Ekonomija min-nies għan-nies. Adrian D'Elia qal li fil-waqt li l-gvern jiftaħar bit-tkabbir ekonomiku, dan it-tkabbir mhux qed jasal għand kulħadd. L-oppożizzjoni trid ekonomija li minnha jgawdu n-nies kollha u dan id-dokument isservi biex ikun il-vuċi tal-poplu kollu ta' dawk li qed ibatu u ta' setturi oħra li mhux qed ikawdu mit-tkabbir ekonomiku. Aħna konna nifhmu li l-faqar huma ta' dawk li ma jistgħux, ta' dawk li ma jaħdmux, ta' dawk li m'għandhomx opportunità. Illum għandna l-faqar ta' dawk li jaħdmu. Għandna l-faqar soċjali ta' dawk li għandhom paga huma f'impjieg, allura ma jirreġistrawx fuq in-numri tal-istatistika u d-dejta tagħna, imma effettivament dak li jieħdu d-dar 800, 900, anke 1000 fix-xahar mhuwiex biżżejjed imqar għal dak li huwa essenzjali. L-aħħar statistika tal-NSO urid kif Malta żdiedu l-anzjani li jinsabu fil-faqar fil-waqt li hawn aktar minn 72,000 persuna li jinsabu fir-riskju tal-faqar. Adrian D'Elia qal li l-gvern itkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni u mhux bil-produzzjoni u l-unika soluzzjoni li qed joffri li jġib 15,000 barrani kull sena b'teddida għas-sostenibilità fit-tul tal-ekonomija. U qal li nuqqas ta' pjan min-naħa tal-gvern qed iwassal biex bosta setturi qed jintlaqtu b'mod negattiv. Rridu nikkreaw setturi oħrajn illi nagħtu il-permanenza ta' dak li qed isir ħalli qatt ma nkunu dipendenti biss fuq settur wieħed. Mari Demarkom il-preżentazzjoni dettaljata tad-dokument l-imsieħba soċjali membri tal-MCSD fejn innota kif is-settur finanzjarju hija taħt pressjoni minħabba tmexxija dgħajfa tal-gvern u tal-meta hawn persuni li qed ibatu fosthom il-pensjonanti. Għat-tnedija ta' dan id-dokument il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Parlament David Agius, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, il-kelliem għall-Finanzi Mario De Marco, il-kelliem għall-Ekonomija Kristi De Bono u l-kelliem għad-Dialogu Soċjali Herman Schiavone.